M'huwa kompitu ta' ħadd li jiġġudika jekk il-biża' ta' Manuel Delija hix ġustifikata jew le. Hekk stqar l-Istitut Ġurnalisti Maltin wara li l-blogger ħabbar li kien qed jiġi meddet tant li jħoss li jkun aħjar li jitlaq mill-pajjiż biex ma jpoġġix la lill-familja tiegħu u lanqas lilu nnifsu f'periklu bla bżonn. Fl-istqarrija tiegħu l-IGM qal li l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ittraumatizza l-industrija tal-medja f'Malta u stqar li l-ġurnalisti jaħdmu kuljum bl-arfin li hemm nies perikolużi hemm barra li huma lesti li joqtluhom. Dik il-ferita, komplew jgħidu l-ġurnalisti, se tibqa' sakemm il-ġustizzja issir b'mod sħiħ. Fid-dawl tal-aħħar żviluppi brabta ma' Manuel Delija l-IGM ħeġġeġ lill-Pulizija biex tinvestiga bis-sħiħ it-theddid li qed jirċievi Manuel Delija filwaqt li talab lill-Prim Ministru Robert Abela u lil kull min għandu sehem fit-tmexxija tad-demokrazija biex pubblikament jikkundannaw dan l-aġir fl-ispirtu li r-raba' pilastru tad-demokrazija ħaqqu jkun protett. Intant anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar dan kollu fejn qal li aktar minn xarejn minn meta it-tliet imħalfin sabu li l-Istat ħati li permetta li tinħoloq kultura ta' impunità li waslet għal qtil ta' ġurnalista, il-Gvern Laburista sissa għadu qed jinjora rakkomandazzjonijiet li saru mill-inkjesta pubblika. Żgur mhux aċċettabbli li l-ebda persuna li tgħix f'dan il-pajjiż m'għandha jkollha xi tip ta' theddid proprju minħabba dak li tkun qed tgħid. Spiċċa żmien illi nattakkaw il-persuna u nippruvaw inkissruha. Naħseb illi għandna l-kol bħala poplu Malti wawċi nifhmu illi dak l-attakk li llum jien nista' nkun qed nittollera debita jista' jkun qed jagħmel ħsara lil xi ħadd li huwa qrib tiegħi lil xi ħadd li jista' jkun huwa għażiż għalija. Aħna poplu wieħed u għandna nirrispettaw kull persuna. Bernard Grech saqsa kemm jista' jdum jistenna l-pajjiż biex Robert Abela jagħmel lil Malta pajjiż sigura l kulħadd bħalma xi darba kien. Fuq kollox huwa staqsa min qed jibgwadanja jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma u għaliex il-ġurnalisti għadhom mhux qed jiġu protetti.